Il-ftehim bejn il-Gvern u l-Kunsill Lokali ta' Bormla bħala parti minn proġett pilota se jwassal biex l-anzjani jagħtu l-kontribut tagħhom fil-komunità permezz ta' diversi attivitajiet mat-tfal. Dan il-ftehim se jara li matul il-ħinijiet ta' filgħodu u wara nofsinhar x'ħin it-tfal ikunu deħlin u ħerġin mill-iskola, l-anzjani naqdu mal-uffiċjali tal-Pulizija u tal-Leża sabiex jassistu l-tfal. Il-Ministru l-Anzjani u l-Anzjanità Attiva, Michael Farrugia, għal kif dan il-proġett se jkun qed jinfirex fl-iskejl primarji u medji madwar pajjiżna. Opportunità ta' anzjanità attiva lil anzjani kif ukoll li jkun hemm attività interġenerazzjonali permezz ta' anzjani li jkunu viċin l-iskejjel u flimkien mal-pulizija u flimkien ma' uffiċjali oħrajn ikunu jistgħu jgħinu il-tfal huma u deħlin u ħirġin l-iskola. F'dan il-proġett pilota, l-anzjani se jagħtu affarijiet bħal kotba u oġġetti magħmulin bl-idej lit-tfal. Is-Sindku ta' Bormla, Ellison Zerafa Ċivelli, qalet kif din il-belt fil-Kottonera hemm 5 iskejjel primarji u sekondarji u kull ma jmur il-popolazzjoni qed issir aktar anzjana. L-anzjani tagħna huma ħerqanin ħafna sabiex jagħtu semhom b'mod ħaj fil-komunità u anke l-istudenti li ta' kuljum jgħixu fil-lokalità tagħna f'Bormla tagħna se jkunu qegħdin jirrelataw tajjeb mal-anzjani jitalmu minn xulxin u forsi jibdew il-ġurnata b'mod ħelu u b'mod tajjeb b'mod differenti.